Il-budget li se jitħabbar ftit tal-jiem oħra se jkun qed jinkludi aktar miżuri biex pajjiżna joħroġ mill-proċedura ta' aktar monitoraġġ li ninsabu fiha wara d-deċiżjoni tal-FATF. Ħabbar dan il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana fuq l-ewwel edizzjoni tal-programm taf x'qed jgħidu fuq One it-Tlieta fil-Għaxija. Irrid ngħid illi f'dawn l-aħħar ġimgħat ħadimt ħafna mal-qrib tan-nies fis-settur finanzjarju, fil-budget ukoll biex nuru l-impenn ta' dan il-Gvern għal dan is-settur se jkun hemm numru ta' paġni li huma dedikati għal dan is-settur li ġejjin mill-istess nies li jaħdmu fis-settur. Hekk kif id-diskussjoni tul il-programm misset ma' diversi temi li jmissu magħhom in-nies, il-Ministru wieġeb ukoll mistoqsijiet dwar l-inflazzjoni li qed tesperjenza mhux biss Malta iżda d-dinja kollha kawża tal-pandemija. Aħna min-naħa tagħna bħala gvern li nistgħu nagħmlu s'intendi ma nistgħux nikkontrollaw dawn l-affarijiet. Dawn huma affarijiet dinjin. Min jgħid li jista' jikkontrollahom ma jafx x'inhu jgħid. Jew irid jitħaq bin-nies, jew waħda jew l-oħra. Aħna ma nitqux bin-nies. Li rrid nara jiena f'dan il-budget huwa li dawk li l-inqas jifilħu f'pajjiżna jkunu mwiżna biżejjed bid-diversi affarijiet li ħankunu qegħdin nagħmlu sabiex huma ma jħossux l-impatt fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Preżenti wkoll diskussjoni tul il-programm kien hemm l-ekonomista Dr. Stephanie Fabri li saħqet fuq il-ħtieġa li l-pajjiż jaqgħad l-isforzi għat-triq tal-irkupru. Il-konfidenza tan-nies hija kollox u l-perception li nagħtu hemm barra hija importanti ħafna u għalhekk importanti li anke ninaqdu bħala pajjiż biex issa nkunu attraenti għal aktar investiment u nagħtu dik il-perception tax verament aħna illi aħna għandna pajjiż illi fil-verità qelef il-COVID buċċu minn quddiem.